Konferenza Ġenerali Laburista għal fit-tmexxija, progress u stabilità. Il-kellim ewlieni fis-sessjoni tal-ġimgħa filgħaxija kien id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit Tony Abela li saħaq li l-Partit Laburista huwa partit onest u trasparenti li ser jagħmel ġustizzja ma' dawk kollha li sfaw vittmi tal-inġustizzji tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin. Tony Abela qal li l-Partit Laburista u partit tal-bidla li qatt ma beża jaffaċċja l-isfidi. Il-Partit Laburista bl-ebda mod ma huwa jaħodha b'ċertezza li ser jitla' fil-gvern. Però aħna nistgħu nagħtu garanzija waħda biss li meta tiġi l-elezzjoni u tiġi meta tiġi 3 ġimgħat oħra, tiġi sena u 3 xhur oħra, il-Partit Laburista lest biex jidħol għar-responsabilità. Fi kliem Tony Abela, il-Partit Nazzjonalista huwa eżempju ċara l-Partit Laburista dwar kif m'għandux jitmexxa pajjiż. Aħna kellna l-aqwa għalliem, kellna lill-Partit Nazzjonalista. Però għalliem mhux tal-mod kif għandna immexxu, tal-mod kif m'għandniex immexxu. Wara l-elezzjoni hemm bżonn proċess ta' rikonċiljazzjoni biex il-poplu Malti u Awċi ikun poplu maqut. Waqt is-seduta tal-ġimgħa filgħaxija tal-Konferenza Ġenerali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat wera l-apprezzament tiegħu għal fatt li Jason Micallef aċċetta li jirtira l-kandidatura tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li jmiss fid-dawl taċ-ċirkostanzi preżenti. Iċ-ċirkostanzi tal-lum fi kliem Joseph Muscat jeħtieġu paridejn sodi biex imexxu il-midja tal-Partit Laburista. Il-mexxej Laburista qal li riformi fil-midja Laburista li kienu ppjanati għal wara s-sajf issa jeħtieġ jitħaffu permezz ta' tmexxija ta' Jason Micallef. U tlabtu sagrifiċċju personali li jirrinunzja għall kandidatura tiegħu u jibqa' jħossib il-mezzi tax-xandir. U wera kemm hu raġel tal-partit għax aċċetta l-istedina tiegħu. Grazzi ħafna. Minħa tiegħu Jason Micallef irringrazzja lil Joseph Muscat għal fiduċja tiegħu u qal li ser ikompli jaħdem fl-interess tal-Partit Laburista u l-mexxej tiegħu. Tul il-konferenza spikkaw ukoll interventi ta' delegati li sa 5 snin ilu kienu jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-Partit Nazzjonalista u li jiżda llum qalu li għandhom fiduċja sieħa fit-tmexxija li hija tal-Partit Laburista.